ġejna naraw l-opinjoni tal-istudenti dwar Malta fl-Unjoni Ewropea, x'miżuri li forsi jogħġbuhom jew oħrajn li jinkwetawhom jew li jdejquhom. Nixtiequ l-opinjoni tiegħek dwar l-Unjoni Ewropea, x'taħseb fuqha? L-Unjoni Ewropea żgur qed tisservi ta' ġid tal-pajjiż tagħna u żgur li speċi qed tgħin il-pajjiż jimxi iktar il qudiem. L-Unjoni Ewropea hija ħaġa tajba fejn taqgħod ċerti pajjiżi flimkien u tipprova tgħin il kull pajjiż biex ikun daqs u tipprova tevita xi ġlied u hekk li jista' jkun hemm. Il-pajjiż ikun fl-Unjoni Ewropea li hija naħseb hija benefiċċju kbir għall-pajjiż għax mhux biss jgħinu fil-fondi u hekk imma anke hija fondi għall-proġetti u anke naħseb bħala għaqda sabiħ li tkun faqda ma' pajjiżi oħra. L-Unjoni Ewropea li hija xi ħaġa li hija ta' vantaġġ għal ċertu postijiet, ovvjament ħabba l-kummerċ, mainly u ħabba anke bħala diversità jkollna anke nkunu maqudin iktar anke ħabba ċertu problemi fid-dinja biex anke ħabba flus, ikun hemm postijiet ikollhom problemi nistgħu ngħinu iktar xulxin għalija. Naħseb li l-fatt li aħna tħallna fl-Unjoni Ewropea kienet xi ħaġa pożittiva ħafna. Nagħlda anke ħabba lina l-istudenti li ftaħna l-opportunitajiet ħafna tax-xogħol għax nistgħu mmorru nistudjaw kemm anke barra minn Malta kif ukoll insibu xogħol barra minn Malta, speċjalment l-opportunitajiet qabel kienu hawnhekk vera limitati, ġewna aħjar. Għaqda pożittiva u tgħin ħafna pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fl-opinjoni tiegħi tagħmel ħafna sens li jkun hemm il-taqsim tal-finanzi pereżempju li il-pajjiżi jingħataw il-finanzi mill-Unjoni Ewropea biex ikun jistgħu jsiru proġetti. Jien naħseb li Malta benefitat ħafna mill-Unjoni Ewropea bħala għaqda vera qiegħda hekk is pajjiż wieħed, avolja qiegħda ħafna pajjiżi, marħawni ta' jekk xi pajjiż għandu bżonn. Tista' tgħinu pajjiż mill-EU, tista' tgħinu hekk. Hija ħaġa importanti għal Malta my opinion, speċjalment anke fuq l-ekonomija, it helps us a lot. U anke dik li bħala studenta nista' like insiefer fejn irrid biex inkompli l-istudji tiegħi vera nara tajba. U hemm xi miżuri li taħseb li Malta benefikat ħafna bihom? Affettwat ħafna ir-rati ta' pago u bħala employment u affarijiet u benefiċċji. Tajjeb. U bħala proġetti ta' toroq affarijiet. Hemm xi affarijiet li forsi jbeżżawk għax din fl-Unjoni Ewropea? Le, li jbeżżawni le. Anke eżempju bħala proġetti jekk jiġu fundati mill-Unjoni Ewropea ma jħorġux kollha mill-Gvern Malti imma bħala hekk tkun se tagħmel proġetti ikbar. Minn meta naqdet anke kellha bħala kummerċ ovvjament biex nġibu iktar prodotti minn barra, irnexxilna nġibu iktar bħala marketing in general saret aħjar u bħala prodotti irnexxilna ntellaw iktar ħabba flus finanzjarjament irnexxilna nġibu iktar xogħlijiet u kollox affarijiet hekk. Il-fatt li għalina l-istudenti żdiedet ħafna l-opportunità tagħna fl-Unjoni Ewropea, speċjalment once li tħallna, għandna iktar opportunitajiet ta' xogħol, nistgħu nistudjaw ħafna barra minn Malta u il-fatt li tħallna fl-Unjoni Ewropea bħal scholarships u hekk qed nagħtaw ħafna iktar lill-istudenti allura l-prezzijiet qed jonqsu xi ħażin. Nkunu nistgħu napplikaw għal flus u eżin ngħidulhom proġetti li ħanamlu u li jsiru b'mod eżin biex ikun hawn improvement ġewwa l-pajjiż. Nara ħafna toroq qed jitjiebu hekk u pagi ma tantx tafal student u hekk ma mhux qed naħdem. Dik li ssiefer rajta tajjeb anke li tuhom funding u hekk biex hawn l-organizations ikollhom hawn biex il-flus. U hemm xi affarijiet li forsi għax qegħdin fl-Unjoni Ewropea jbeżżawk? Le ta' Le, li jbeżżawni le. Jiena bħala persuna ma jdequnix nies li huma immigranti u immigranti, però sa ċertu punt nibda nibża li ċertu postijiet jitilfu l-identità tagħhom għax ikun hemm iktar barranin mill-nies propja. M'għandi xejn kontrihom, però jrid tkonna bilanċ. U anke affarijiet bħal drogi u hekk nibża li jispiċċaw hawn Malta u mbagħad jagħmlu ħażen għalina wkoll. Ninkweta naqgħu xi ħażin speċjalment bħal Brexit li jekk titlaq l-Ingilterra
mill-Unjoni Ewropea l-opportunità ta' xogħol jew l-istudenti li hemm hemmhekk jistudjaw jekk jitilfu l-opportunitajiet li qegħdin jistudjaw. Kif ukoll naħseb li bħalissa ħafna migranti għamal, allura nibda li ħanintlew ħafna bl-immigranti allura hekk ma jkollniex biżżejjed opportunitajiet għalina, forsi postijiet ma nsibux fejn nistgħu ngħixu noqogħdu. Insomma ikun hemm ma ġast minix aware ħafna tagħhom. Le, svantaġġi ma tantx nara ta' fl-opinjoni tiegħi, imma iktar f'gikna ħafna vantaġġi. Svantaġġi nara li ma titlef il-kultura tagħha forsi peress li jiġu ħafna turisti. Insomma ma naħsibx għax Malta tibbenefika ħafna so ma tantx hemm losses.